Il-paċi ma'kom insellem li l-kull min jgħat isegwina f'dan il-moment importanti fil-ħajja tal-Knisja. Għandi l-pjaċir inħabbar li l-Konferenza Episkopali Maltija l-Istfijiet ta' Malta u Għawdex iddeċidejna li l-Ewkaristija tibda tiġi iċċelebrata għal komunità fil-knejjes kollha tagħna ta' Malta u Għawdex mill-weekend ta' Corpus Domini 13 u l-14 ta' Ġunju 2020. Tkun ħaġa sabiħa li dekinhar tal-festa solenni tal-ġisem u d-dem ta' Ġesu, il-festa tal-Ewkaristija, aħna nerġgħu nibdew niċċelebraw l-Ewkaristija fil-miftuħ, l-Ewkaristija fil-knejjes tagħna u nilqgħu in-nies biex isemgħu il-kelma ta' Alla, jiċċelebraw l-għaqda ta' bejniethom u jirċievu Ġesu fl-Ewkaristija. It-tliet prinċipji li aħna qegħdin nikkonfermaw wara d-dialogu li kellna mal-awtoritajiet tas-saħħa huwa li din l-opportunità tirrispetta it-tliet prinċipji importanti ta' medikazzjoni, is-social distancing, l-użu tal-maskra jew visor u l-iġene tal-idej b'mod speċjali. It-qarbin isir b'dawn it-tliet prinċipji f'moħħna għalhekk is-saċerdot qabel iqarben se juri lil Ġesu Ewkaristija lin-nies u nagħmlu l-att ta' fidi, il-ġisem ta' Kristu ngħidu ammen, is-saċerdot meta jersaq lejna jkun libes il-visor, aħna ma nagħmlux dialogu miegħu, idejna noħorġuhom lejn is-saċerdot u s-saċerdot mingħajr ma jmiss l-idejn tagħna jagħtina lil Ġesu Ewkaristija. Tajjeb li biex it-qarbin isiru wkoll b'ċertu dinjità wieħed juża il-visor għax il-visor tista' tollih b'ċerta dinjità u titqarben u mbagħad terġa' tniżlu. Waħda mill-affarijiet importanti li nixtieq nħabbar huwa li fil-knejjes tagħna se jsir kalkolu li bih niddeċidu kemm nies jistgħu jkunu preżenti għal qudies biex inkunu nistgħu nirrispettaw l-eżiġenzi ta' social distancing. Mela skont il-metraġġ tal-Knisja se jkun hemm numru ta' nies li jkunu jistgħu jitlu fil-Knisja għal dik il-quddiesa partikolari. Nixtieq nħabbar ukoll li aħna l-Isfijiet iddeċidejna li nkomplu bid-dispensa li tajna lill-poplu tagħna mill-obbligu tal-quddies. Jiġifieri, min ma jistax jiġi l-Knisja għal raġuni oħra m'għandux iħossu imtaqqal li ma jistax jiġi u jiċċelebra magħna. Barra minn hekk se nkomplu anke bl-għajnuna ta' TVM2 tal-PBS u tal-mezzi l-oħra ta' komunikazzjonijiet soċjali inxandru iċ-ċelebrazzjonijiet tal-quddiesa li aħna l-Isfijiet inkunu qegħdin nagħmlu matul il-ġimgħa u anke s-Sibt u l-Ħadd. Nixtieq li jibda immedjatament id-dialogu ma' rappreżentanti mad delegati tal-Isfijiet mal-dawk kollha li se jkunu responsabbli fil-parroċċi għat-twettieq tad-direttivi li se jinħarġu minn hawn u ftit ieħor. It-tnejn li ġejjin aħna l-Isfijiet se jkollna laqat mal-kappillani tagħna u hemmhekk biex biss niddiskrivu u anke nispjegaw kif hemm bżonn inħarsu daw id-direttivi ma wkoll jibda dialogu importanti biex l-affarijiet isiru b'ordni. Nixtieq l-opportunità biex nirringrazzja lis-saċerdoti kollha tagħna, dioċeżani u reliġjużi, lill-lajċi impenjati li se jkunu propju jaħdmu għatih biex aħna insegwu il-protokolli d-direttivi li għandna u nassiguraw li l-Knisja tibqa' ambjent li tħares is-saħħa fil-ġisem u fir-ruħ. Għaliex aħna rridu nagħtu dan il-messaġġ qawwi ta' responsabilità u ta' karità. L-ewwel karità li għandna nagħmlu ma' nfusna li nibżgħu għas-saħħa tal-poplu tagħna. U allura iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija trid tkun okkażjoni fejn mhux nibirdu għal ħares qatt, imma nikbru fis-saħħa, fir-ruħ u fil-ġisem. Nirringrazzja wkoll lill-awtoritajiet tal-Gvern, lill-awtoritajiet tas-saħħa ta' dialogu kostruttiv li aħna qegħdin ikollna u li se jkomplu biex il-qudiem inkunu nistgħu inħabbru anke deċiżjonijiet oħra li jkollhom jittieħdu skont iċ-ċirkostanzi.
Nieħu l-opportunità biex nirringrazzja il-poplu Malti u Awċi kollu tal-interess li ħaf dawn ix-xhur u tal-għaġġ li wera għall-kelma ta' Alla u l-iżjed għall-Ewkaristija. Nistidinkom biex niċċelebraw Korpus fit-13 u l-14 ta' Ġunju bil-preżenza tagħna fil-knejjes dejjem skont id-dixxiplina rikjesta u nitolbu mod speċjali għat-tfal u żgħażagħ li qed jistennew bħerqa li jirċievu is-sagrament tal-Ewkaristija tqarbina għall-ewwel darba u dawk l-adolescenti li qed jistennew li jirċievu is-sagrament tal-Griżma tal-Isqof. Nawgura li dan is-sajf aħna nkunu nistgħu inwettqu x-xewqa kbira tagħhom. Il-paċi magħkom u l-mulej ikun il-barka tagħna.